Meta nitkellmu dwar l-inkwiżituri ħafna drabi nassoċjaw magħhom l-irwol li kellhom bħala mħalfin spiritwali f'din il-qorti reliġjuża, però l-inkwiżituri qabel xejn kienu kollha Taljani u kienu kollha membri ġej minn familji sofistikati. Ovvjament, raw xi jagħmlu biex dan il-palazz jarredawh skont il-gosti sofistikati tagħhom u biex jilqa l-eżiġenzi tal-palazz sofistikat tagħhom, magħhom għandna wkoll spazji aktar utilitarji, fosthom kumpless ta' kċina. Illi għal seklu 18 kien sofistikat immens. Ir-riċerka li ssir ittina ħafna ħiel dwar l-ispazji u l-oġġetti li kienu jintużaw propju ġewwa din il-kċina. U hawnhekk fil-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu nafu li kien hawn kċina sofistikata imqasma bejn tinello dei servi, stafru mad-domestiċi li kienu jaħdmu u jippreparaw l-ikel, kellna dispensa fejn kienu jaħżnu l-ikel, kellna wkoll kredenza li kienet extension mal-kċina li fiha kienu jippreparaw affarijiet bħalmu għal-ġelat, għandna l-għodot li kienu jintużaw referenzi għalihom, il-kafe u ċ-ċikkulata. Dan mbagħad flejn l-aħħar ikollok il-kuċina, ġifieri il-post fejn kien jissajjar l-ikel u nafu wkoll it-teknoloġiji u l-taġnijiet, it-tilari u l-għodot kollha li kienu jintużaw biex jilqgħu il-mistiedna distinti li kienu jkollu l-Inkwiżitur. Nagħtu futur lill-passat tagħna.